U mbassar li matul ix-xahar li ġej tiġi ppreżentata l-ewwel Strateġija Nazzjonali għall Prevenzjoni tas-Suwiċidji għal perjodu ta' 5 snin. Ħabbar dan il-Ministru għas-Saħħa l-Anzjanità Attiva Joe Etienne Bela waqt li kienet iwieġeb mistoqsija supplementari tad-Deputata Nazzjonalista Graziella Tard Previ fil-Parlament l-4 filgħaxija. Issa tgħaddi l-aħħar fażi mill-Kabinett u jiena qed imbassar li nkunu nistgħu noħorġu l-istrateġija, l-ewwel strateġija nazzjonali kontra s-suwiċidju ix-xahar illi ġej. Fil-Parlament il-Ministru sostna li minkejja l-importanza li jiġi trattat dan is-suġġett delikat u kumpless, l-Oppożizzjoni Nazzjonalista reġgħet ma tat l-ebda opinjoni u lanqas kontribut biex tissottometti l-proposti u idejat f'din il-konsultazzjoni li se twassal għal politika nazzjonali li tkun tista' tindirizza aħjar din il-pjaga soċjali. Dan anke jekk fix-Shadow Cabinet tiegħu l-Kap Nazzjonalista Alex Borg ħatar kelliem speċifikament dwar is-solitudni f'pajjiżna. Fil-fatt il-Ministru tenna li minkejja li żmien fejn wieħed seta' jissottometti l-femitt tiegħu brabta ma' suġġett kien għalaq, reġgħu ġeddew iż-żmien biex forsi l-Oppożizzjoni tibgħat xi tip ta' preżentazzjoni. Ħriġna dan id-dokument għal public consultation wara li tkellimna ma' 40 stakeholder. Iwa allura mbagħad jien ma nippretendix li t-tieni l-akbar partit fl-istat ta' Malta u Għawdex ma jipparteċipax fil-public consultation dwar strateġija daqshekk sensittiva. Iwa allura kellu jagħlaq iż-żmien tal-public consultation. Kellna niġu kumitat konġunt tas-saħħa u tas-soċjal. U jien bħala Ministru li m'iniex membru ta' dawn il-kumitati kelli niġbed l-attenzjoni li isma' din xi ħaġa importanti immens u l-Oppożizzjoni ma pparteċipax. Għal daqstant minkejja l-ħafna paroli u teatrini biex tfixkel il-gvern f'ħidmietu, l-Oppożizzjoni reġgħet inqabdet li iżjed interessaħħa mill-likes fuq il-medja soċjali. Minflok meta tiġi għal policies nazzjonali li sarfu fġid lis-soċjetà Maltija tkun kompletament assenti u bla pożizzjoni. L-istess għamlet fuq il-pjan nazzjonali li ġie ppreżentat mill-gvern għal 25 sena li ġejjin tal-Viżjoni Malta 2050. F'dan il-każ wara li kien skada żmien oriġinali tad-9 ta' Settembru li għadda u talab estensjoni l-gvern taħsal aħħar Ottubru, il-partit ta' Alex Borg baqa' xorta ma ressa l-ebda proposti.